Meta naraw il-firdiet ta' bejnietna l-mod kif nitkellmu fuq xulxin, il-piki fuq l-qaddisin u l-istatwi kemm iweġġawni daw l-affarijiet jien. Ġesu qed jitlob fuqna l-imħabba, il-paċenzja, t-tolleranza. U aħna nfetqu fuq l-affarijiet li quddiem l-eternità m'għandhom sens. Ma jiswewx. Jagħmel sens li aħna nġeldu l-Madonni f'ċerti parroċċi. L-istess titli tal-Madonna nġelduhom ma tagħmilx sens. Jew il-Madonna u San Giuseppe, jew inkella l-qaddisin bejniethom, ma tagħmilx sens. Dan li qed nagħmlu biex niċċelebraw l-qaddisin mhux rifless tal-ġenna. U lanqas huwa skont ir-rida ta' Ġesu, ir-rida ta' Ġesu hija li aħna ninħabbu tassew b'hekk se jarfu lil mulej il-missier qaddis bagħat lill-ibnu, mhux bil-piki ta' bejnietna, bil-kliem ħażin li nagħmlu, bil-kliem disgustanti li jsir għal ċerti marċi fil-festi, qed ngħid hekk għax issa beda l-istaġun tal-festi. U rridu nagħmlu eżami ta' kuxjenza, dal-kliem ta' Ġesu fejn joqgħod fil-festi tagħna? Fil-pika li nuri. U li nuru għal xulxin.